L-għajnuna tal-Malta Trust Foundation tagħti ħajja ġdida lil dawk it-tfal kollha li jbagħtu minn kundizzjoni bħall-awtiżmu jew li huma neqsin mid-dawl, dan għaliex l-apparat offrut jagħmel aktar faċli għal dawn it-tfal biex jikkomunikaw. F'intervista ma' Net News Mary Muscat spjegatilna kif il-fondazzjoni kienet ta' għajnuna kbira għal binta Justine li għandha 15-il sena. Hija fissret kif bl-apparat li ngħatat binta qed tkun tista' tikkomunika aħjar. Barra minn hekk il-fondazzjoni kienet ta' għajnuna meta binta kellha bżonn siġġu tar-roti ġdid. Ikun hemm it-terapisti illi jagħmlu l-suġġerimenti tagħhom għall-aħjar apparat u jmexxuk minn hemmhekk. U ħajkollok bżonn dejjem però ta' fondazzjoni li ħatejnek. Issa fil-każ tiegħi il-Malta Trust Foundation għenet li t-tifla tiegħi f'wieħed minn dawn il-bżonnijiet li kellha ta' ħanejtek ta' gadget li kellha bżonn biex jgħinha anke fl-iskola billi tuża il-grid pad tagħha li tikkomunika bih. Mary Muscat saħqet li l-għajnuna dejjem hija importanti u bid-donazzjonijiet tal-pubbliku il-Malta Trust Foundation tista' tkompli tgħin lill-aktar tfal. L-għajnuna dejjem hija importanti għaliex meta ssib ruħek f'din is-sitwazzjoni inti il-moment il-ħassib minn ħajjejnek diġà ittaffiet ħafna mill-ixxu li jkollok. Fil-każ tiegħi din hija xi ħaġa normali meta tkun qiegħed titrabbi bi special needs bħala ġenitur, din hija xi ħaġa li ħajkollok bżonna iktar forsi spiss minn ħadd ieħor. Il-Malta Trust Foundation ġiet imwaqfa 8 snin ilu mill-President Emeritu Mary Louise Colleiro Preca. Din il-fondazzjoni toffri diversi servizzi fosthom sabiex it-tfal li għandhom l-awtiżmu jingħataw apparat apposta li bis-saħħa tiegħu ikunu jistgħu jgħixu ħajja aħjar. Dan l-apparat ikun ipprogrammat apposta u kultant żmien jiġi aġġornat għal bżonnijiet ta' tfal. Barra minn hekk din il-fondazzjoni tgħin lil dawk it-tfal li huma neqsin mid-dawl fejn jipprovdulhom nuċċali li letteralment jindika x'hemm fil-kamra kif ukoll ma' min qed titkellem. Il-maratona tal-Malta Trust Foundation se ssir nhar is-Sibt li ġej u bl-għajnuna tal-pubbliku din il-fondazzjoni tista' tkompli ttejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' dawn it-tfal kollha.